Insemmilkom u nistedinkom għall-10 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-ħadd li għadda ċelebrajna il-ħadd dedikat lill-kelma tagħna u Sammark ippreżentana lil Ġesu b'kelma qawwija idur il-Galilija kollha ixandar illi s-saltna tagħna waslet u għalhekk kien meħtieġ illi wieħed jemmen u jindem. Rajna kif dik il-kelma messet il-qalb ta' 4 persuni, Pietru u Ħindri, Ġwanni u Ġagbu, illi mal-kelma qawwija ejjew warajja ħallew kollox u minnu fih verament imxew warajh. Il-Vanġelu ta' dan il-ħadd jippreżentana lil Ġesu is-sibt filgħodu fis-sinagoga ta' Kafarnawm ixandar bil-qawwa il-kelma ta' Alla. Tant kienet qawwija illi Sammark jasal jgħidilna li n-nies staġbet bil-qawwa tal-kelma tiegħu, bl-awtorità li biha Ġesu kien jgħallem. Kienet kelma tant qawwija illi imbidlet f'eżorċiżmu f'din l-istess sinagoga ta' Kafarnawm. Kelma tant qawwija li kixfet il-preżenza tax-Xitan f'persuna li kien qiegħed jiggosta il-kelma qawwija ta' Ġesu, tant li x-Xitan jimmanifesta ruħu, jistqar li Ġesu huwa l-qaddis t'Alla, imma Ġesu bl-istess qawwa ta' kelmtu ikeċċih minnu fih. Iskot u oħroġ minnu. Immaġinaw din ix-xena li ssaħ fis-sinagoga ċkejkna ta' Kafarnawm. In-nies terġa' tesperjenza il-qawwa vera tal-kelma ta' Ġesu, kapaċi tikxef il-ħażin u tkeċċih b'kelma waħda. Iskot u oħroġ. Tantu hekk li s-silta tal-Vanġelu tagħlaq bl-istaġib tan-nies li bdew jgħidu dan x'inhu, x'tagħlim ġdid mogħti bis-seta' sal-ispirti mnizza jikmanda u huma joqogħdu għalih. Għal darb'oħra huwa Vanġelu li jfakkarna li Ġesu kien profeta, jiġifieri ikkonsagrat bl-Ispirtu Santu biex iwassal il-bxara tajba b'kelma qawwija, b'kelma kapaċi li tfejja u taħles mill-ispirti żiena. Hija silta li tfakkarna li jekk irridu u jekk nemmnu l-istess kelma ta' Ġesu għadha ħajja u qawwija illum, kapaċi tikxef il-ħażen tagħna, issejħilna għall-konverżjoni, iddawwalna, tfejjaqna u tkabbarna fil-fidi. Dawwalna mulej u konsagrana bil-qawwa tal-kelma tiegħek li hija spirtu u ħajja. Insemmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.